Ajruplan kummerċjali tal-linja tal-ajru tal-Malasja ġarraf fi Donetsk, l-Ukrajna. Dan huwa post li jinsab fil-frontiera mar-Russja. Il-każ seħal ħabta tal-5 ta' wara nofsinhar u rapporti qegħdin jgħidu li l-ajruplan kien fil-mira ta' attakk. L-ajruplan ta' Boeing 777 kellu fuqu 295 persuna. L-ajruplan kien fi triqtu lejn Kuala Lumpur fil-Malasja. It-titjira bdiet minn Amsterdam. L-ewwel rapporti dwar il-każ deru fis-sit Russu Interfax. Fuq Twitter, linja tal-ajru tal-Malasja konfermat li ftit qabel l-inċident intilef kull kuntatt mal-ajruplan MH17. Ix-xena fuq il-post fejn iġġarraf l-ajruplan qed tkun deskritta bħala waħda makabra. Bdiet ukoll tfittxija l dawk illi setgħu salvaw. Kif l-inċident seħħ fir-reġjuni mifni b'konflitt ma naqsitx l-attenzjoni immedjata ta' mexxejja internazzjonali. F'dawn l-aħħar ħinijiet jidher li l-President Russu Vladimir Putin kien f'kuntatt mal-President tal-Istati Uniti Barack Obama. Il-President tal-Ukrajna Petro Poroshenko qal li ma jeskludix li l-ajruplan twaqqa, għalkemm qal ukoll li l-forzi ta' pajjiżu ma sparaw xejn lejn l-ajru. Il-Prim Ministru tal-Malasja Najib Razak qal li hu xxukjat u li se jitlob investigazzjoni.